L-Awtorità Maltija Turiżmu l-MTA lestit proġett b'investiment ta' kważi 3,400,000 euro, kofinanzjat mill-Unjoni Ewropea fir-restawr tat-Torri ta' San Tumas f'Marsa Scala. Din il-fortifikazzjoni tas-seklu 17 issa nfetħet mill-ġdid bħala mużew mammar bl-aħħar teknoloġiji fejn qed jintefa' dawl fuq l-istorja tal-piraterija u l-Korso f'Malta. Il-proġett estensiv ġie inawgurat mid-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Burch, flimkien mal-Ministru għall-Fondi Ewropej u l-Implementazzjoni tal-Programm Elettorali Stefan Zrinzo Azzopardi. Ix-xogħlijiet ta' restawr kienu jinkludu tisjieħ strutturali, tiswiet tal-ġebel tiegħu, restawr tal-elementi arkitettoniċi oriġinali tiegħu, protezzjoni kontra l-ilma tax-xita u interventi sensittivi biex titjieb l-aċċessibilità. Issa l-Mużew tal-Korso l-Piraterija fit-Torri u l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu f'pajjiżna u qed jiġbor fih sekli ta' avventura, piraterija li nislet il-biża' fost ġensna u battalji navali drammatiċi fosthom meta l-Maltin iġġieldu ħadu lura f'idejhom l-istess torri waqt l-imblokk tal-Franċiżi tal-1798. Permezz ta' installazzjonijiet multisensorjali, projections fuq il-ħitan, wirjiet diġitali interattivi u teknoloġiji avvanzati oħrajn, il-mużew qed joffri esperjenza edukattiva mill-isbaħ għal viżitaturi ta' kull età. Waqt l-inaugurazzjoni d-direttur tal-iżvilupp tal-prodott fih dan l-Awtorità Maltija Turiżmu, Kevin Msadni, sostna li din it-trasformazzjoni tiżgura l-ħarsien ta' dan il-monument nazzjonali filwaqt li tkompli s-saħħaħ ir-wol ta' Marsa Scala bħala ċentru ta' turiżmu kulturali li aktar ma jmur aktar qed jikber. Proġett komplikat, proġett kbir, torri mdaqqas li kbar wieħed tat-tip tiegħu fil-Gżejjer Maltin, li llum jista' jitgawda mill-lokal għaliex huwa propju patrimonju lokali, però jista' jitgawda wkoll mit-turisti. L-importanti li aħna jkollna prodott diversifikat bbażat fuq l-istorja tagħna hija xi ħaġa importantissima għaliex tieħroġ l-uniċità tal-pajjiż tagħna. It-Torri ta' San Tumas inbena fl-1614 bħala torri tal-assa fortifikat, wieħed mis-sittorijiet tal-Gran Mastru Winja Kurt, mibnija mill-Kavallieri ta' San Ġwan. Il-funzjoni prinċipali tiegħu kienet li jassess kontra l-invażjonijiet tal-għadu fejn kienu jitlu għalkemm bastimenti fil-bajjiet ta' Marsa Scala u San Tumas. Iċ-ċermen eżekuttiv tal-Fondazzjoni Wirtartna Mario Farrugia tenna li din l-istorja issa qed tiġi spjegata sew fil-mużew il-ġdid. Dan il-mużew se jkun qed jiddokumenta propju dan kollu, partikolarment is-sem ta' Malta f'din l-istorja epika u kbira. Il-mużew huwa mużew li fih ġabra ta' artefatti, però wkoll fih ħafna informazzjoni li qed tiġi preżentata b'mod kemm jista' jkun interessanti ħalli tħajjar dak li jkun li mhux biss jaċċediha, però wkoll li jifhimha.